Fil-Kunsill Ewropew straordinarju li ntemm tard il-ħamis filgħaxija l-Prim Ministru Robert Abela għamel il-pożizzjoni ta' Malta ċara. Malta se tinvesti fil-paċi, sa tibqa' tinvesti fin-nies u toffri li tospita taħdidiet tal-paċi. Dr. Abela qal li l-pożizzjoni ta' Malta dwar il-biljuni kbar ta' euro li l-Unjoni Ewropea trid tinvesti fl-armamenti u l-munizzjon u li kull pajjiż jista' jagħżel li jsellef biex minnhom jixtri armamenti u l-munizzjon, li Malta mhux se tagħmel użu minn dawn il-flus għax-xiri ta' dawk li sejjaħ armamenti u munizzjon tal-qirda. Il-Prim Ministru qal li ħadd ieħor jista' jagħżel li jinvesti fl-armi, qal ukoll li Malta min-naħa l-oħra ngħatat garanzija li tista' tibqa' il-barra minn dan. Il-ħlas għal dak is-self għal Dr. Abela il-barra anke mir-responsabilità ta' Malta. Dr. Abela qal li kull pajjiż għandu jkollu l-għażla jiddeċiedi hu fejn jinvesti u wera l-fema li d-deċiżjonijiet meħuda fuq livell tal-Unjoni Ewropea għandhom ikunu inklusivi, tali li ma jeskludux pajjiżi bħal Malta li ma jridux jinvestu f'armi letali. Mal-mexxej Ewropej fi Brussell il-Prim Ministru Abela saħaq li fil-waqt li pajjiżna rikonoxxi l-isfidi tas-sigurtà tal-Unjoni Ewropea, it-triq quddiem trid tibqa' tkun waħda li tipprioritizza dialogu u diplomazija. Fi Brussell Dr. Abela tenna li gwidat mill-prinċipju tan-newtralità, pajjiżna ma jemminx li s-soluzzjoni għall gwerer huma l-armi. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-bżonn li jitħarsu diversi aspetti tas-sigurtà u d-difiża, inkluż dawk tas-cyber security, it-theddid ibridu u s-sigurtà ta' infrastruttura kritika. Mal-mejda tad-diskussjonijiet, il-Prim Ministru Robert Abela qal ukoll li filwaqt li pajjiżna jifhem l-urġenza brabta mal-aggressjoni Russa fl-Ukrajna u l-impatt fuq il-pajjiżi tal-Lvant, l-Unjoni Ewropea m'għandix tinjora l-fruntieri l-oħra tagħha, inkluż dik tan-nofsinhar, u għaldaqstant għandha tingħata attenzjoni sħiħa lill-fruntieri kollha. Intant qabel il-Kunsill straordinarju tal-Mexxej Ewropej, il-Prim Ministru Abela indirizza l-laqgħa tal-Partit tas-Soċjalisti Ewropej li għalih attenda wkoll il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa. Fl-intervent tiegħu Prim Ministru Abela rifletta fuq il-valur tan-newtralità ta' Malta, speċjalment f'mumenti bħax-xenarju attwali ta' ċaqliq fil-politika globali. Il-Prim Ministru temm jenfasizza l-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea tipprioritizza l-investiment fin-nies u mhux fl-armamenti.